Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinita Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Najdu din it-talba flimkien semmija l-preferita tal-Qaddisa tagħna. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok nissellef ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Semmija qegħdin fid-29 ta' Settembru jekk tiftakru fl-aħħar programm Pauline bdiet tirrakkuntalna li din il-Qaddisa uħta Terezin minn filgħodu kmieni deret li kienet fl-agunija tagħha. Kella bħar ħurħara tal-mewt u ma setax tieħu nifs. Ġiet imsejħa l-komunità kollha li nġabret madwar is-sodda tajt it-talb ta' dawk li jkunu qegħdin imutu. Imma wara sija l-Madre Superjura reġgħet bagħtet lis-sorijiet biex jissuktaw jaqdu l-uffiċċju tagħhom. Issa llum inkomplu semmija nassistu u naraw din il-Qaddisa x'se tkompli tallimna permezz tal-kliem sabiħ li ħareġ minn fomma qabel ma ttajret lejn is-sema. Tgħidilna Pauline. F'nofsinhar Therese qalet lill-Madre Superjura, Madre tiegħi, din hija l-agonija. X'għandi nagħmel biex immut? Qatt ma naf kif immut. U iktar tard Pauline tajt, rajtilha mill-ġdid ħafna siltiet mill-uffiċċju ta' San Mikiel u mit-talb bil-Franċiż għall-agonizzanti għax tinsewx din kienet Franċiża il-Qaddisa. Meta wasalt f'dik il-biċċa li għandha x'taqsam mad-demonju, għamlet ġest bħal ta' tfal qisha qiegħda teddidhom u għajtet bid-bissima dan qalitu b'ton tgħid Pauline li rid ifisser ara jiena ma nibżax minnu. U hekk irridu nagħmlu aħna wkoll semmija. Mat-tentatur. Insejħu l-Alla nitolbu lil San Mikiel u ngħidulu f'wiċċu lid-demonju le ma nibżax minnek għax Alla miegħi. U dil-Qaddisa wara żjara tat-tabib staqsiet lill-Madre Superjura. U llum Madre tiegħi. Din weġbita Iva binti. U xi ħadd minna qal mela Alla huwa ferħan ħafna llum. U Therese qalet jien ukoll li kieku kelli mmut is-sissa xena kbir. U komplet. Meta sejra nifgal kollox? Ma niflaħx aktar, jitolbu għalija. Ġesu, Marija. Iva, irrid tassew li nfittex nitlaq lejn il-mulej. Fil-għaxija, ġiet iżżura Sor Marija ta' Trinità din hija l-kuġina tagħha. Iżda wara ftit minuti Therese qaltilha bil-ħlewwa kollha biex titlaq minn ħdejha. Meta telqet, jien qed tajt Pauline, ċkejkna msejkna, itħobbok ħafna ta'. U Therese saqsietni, oħt, għamilt ħażin li batta minn ħdejja u wiċċa ħadera ta' niket. Iżda jien malajr żgurajta li ma kienet għamlet xejn ħażin. L-għada tirrakkonta Pauline. Kienu is-sitta meta xorta ta' nsett daħlilha f'waħda mill-kmiem. U
aħna fittixna. Naraw kif noħorġuh. Qaltilna ħalluh, mu se jagħmel xejn. Qedtela jista' jnikżek, qalt li le, ħalluh. Niżgurak li jiena nafhom dawn l-annimali żgħar. Wow, Paulina hawnhekk tajt eżis semmija. Kellu ġieħ ta' ras qawwi. U bla marit kont qiegħda nagħlaq għajnejja kull meta nħares lejn uħti. Qaltli, mur orqod, jien ukoll se norqod. Ma setax torqod, għalhekk qaltli, o għażiża tiegħi Pauline x'ħsara għan-nervi jagħmel dan meta ma tistax torqod. U fil-ħin tar-rikreazzjoni ta' filgħaxija, Therese tnedet waqt li qalet kieku tafu. Ridet tfisser kieku tafu x'qiegħda nsofri. U fil-ħin ta' skiet qaltilna jgħidulna ħuta. Kieku xtaqt li nidbispilkom il-ħin kollu ħuti, u mbagħad nagħtikom dari, qed inġibilkom xi niket jien b'dan. Le, wiġbuha Therese, oqgħod tranquilla. Wara l-matutin, meta l-madre superjura ġiet ħdejha, Therese kellha idea marbuta, waqt li bleħen ħelu u rassenjat qalet, Iva, Alla tiegħi, Iva, Alla tiegħi, tassew li jirrid dan kollu. U s-superjura staqsieta, mela huwa tal-biża' dak li qiegħda ssofri. Weġbitna għax kien hemm il-kaħuta ħdejn il-madre, qaltilhom le, mhux tal-biża' dali għandi, iżda huwa ħafna, tassew ħafna, propju daqskemm nista' niflaħ għalih. U hawnhekk araw eżis semmija, il-qaddisa dejjem temmen li Alla ma jtinix iktar milli nifilħu. Nista' niflaħ għalih qalet. Dil-qaddisa talbet li tibqa' weħedha matul il-lejl dikinhar, iżda l-madre superjura ma riditx. Sor Marija tal-qalb imqazza li tiġi oħta Mari u Sor Genoveffa oħta Ċelin qasmu flimkien dan il-faraġ kbir li jkunu ħdejha. U Pauline tgħid, jien bqajt fiċ-ċella żgħira li kien hemm ma' ġenb l-infermerija u li tagħti għall-kjostru. Issa dawn ħuta jgħidulna fid-dettalle li matul il-marda tagħha Therese qatt ma riditna ngħaddu l-lejl ma' ġenbha. Fl-aħħar lejl ta' ħajjitha dak ta' bejn id-29 u 30 ta' Settembru tal-bitna biex inħalluha weħedha. Imbagħad dawn l-aħwa Sor Marija tal-Qalb ta' Ġesu, Sor Genoveffa li huma Mari u Pauline qasmu flimkien dan il-faraġ kbir. Sabu li moħħa kien mimli dil-qaddisa bil-ħsieb li ma tfixkilx il-mistrieħ ta' dik li kienet tassa magħha. U b'dana kollu li ma tbatijiet kbar kienet qiegħda ssofri u biex taqgħod ġara li oħta Mari marret għajna biha wara li kienet tazza ilma u kbir kien it-taħwit li ħasset fiha meta. Hekk kif stempħet mill-ġdid sabet li ċkejkna msejkna għadha qiegħda iżżomm it-tazza f'idha kollha roda. Waqt li bis-sabar kollu kienet qiegħda tistenna lill-oħta tqum mir-raqda tagħha ħalli toħdilha t-tazza biex tqiegħda fuq il-mejda.
kif qegħdin naraw x'vera semmija din qaddisa hija xempju ta' sabar kbir. Xempju ta' sabar kbir. Eżis semmija deħlin fit-30 ta' Settembru. Il-ġurnata kienet il-ħamis u dan huwa il-jum tal-mewt ta' din il-qaddisa tagħna. U tirrikkonta Pauline billi tajt fil-ħodu kont tassa magħha waqt il-quddisa. Ma qalt li ebda kelma, kienet mifnija bla nifs ta' xejn. U kif stajt nifhem qiegħda ssofri b'mod li ma jistax jitfisser. Fuqat minnhom għaqdet idea u ħarset lejn l-istatwa tal-Verġni mbirka waqt li qalet: Oħt, tlabta bil-ħeġġa, imma din hija l-agonija tas-sew u bla ebda xorta ta' faraġġ magħha. Qedtilha xi kliem ta' għoża u ta' modrija, tajt Pauline, u ssuktajt nurija li kienet edifikatni matul il-marda tagħha. Malajr qaltli: u inti oħt il-faraġġ li tajtni kull ħin, kien tassew kbir, Għażiża Pauline. U hawnhekk eżis semmija nistgħu ngħidu bla ma nkunu qegħdin inkabruha żejjed li il-jum kollu baqgħet f'turmenti tassew kbar. Bla ebda waqt ta' mistrieħ. Deret li kienet waslet fl-aħħar tal-forzi tagħha. U b'dana kollu, bistaġib kbir tagħna setet titħarrek u toqgħod bil-qiegħda fis-sodda. Qaltilna: qegħdin taraw x'forza għandi llum? Le, mhux semmut issa. Għati kolli saħħa għal xhur oħra, forsi għal snin. Il-Madre Superjura staqsieta: Terezi, u jekk Alla jkun irid dan, tilqgħu minn idejh? Fl-agonija tagħha din bdiet se twieġeb: irrid tassew ikun, imma mill-ewwel żammet kliema. U waqt li ntefet lura fuq l-imħadet, b'aċċent ta' rassenjazzjoni sublimi żiedet: dak li jrid Alla, irridu jien, irridu tassew.
U hawn semmija Pauline tajdinna għalkemm ġbart dawn l-esklamazzjonijiet li ġejjin esklamazzjonijiet vera żbieħ. Tajt Pauline ma jistax ikun li jintwera sewwa it-ton li bih intqalu minn din il-qaddisa uħti. Qalet Terezin, jien ma nemminx aktar fil-mewt għalija, nemmen aktar fis-sofferenza. Tajjeb, wis aħjar sejn qed tisimgħuni ngħidhom u ngħidhom ċertu fuċi, imma din il-qaddisa tinsewx kienet f'agonija. Tajdhom bil-mod minn taħt l-ilsien, imma tajt esklamazzjonijiet qaddisa. Nar ma kienet qed tagħti każ lil dawk ta' madwarha. Imbagħad qalet, O Alla tiegħi, jiena nħobbu lil Alla. O twajba Verġin imbirka tiegħi, ejja għenni. Jekk din hija l-agonija komplet il-qaddisa, mela x'inhi l-mewt? Alla twajjeb tiegħi, reġgħet qalet bidbatija, Iva. Huwa tassew twajjeb, insibu twajjeb ħafna. Waqt li dil-qaddisa tefet ħarsita lejn l-istatwa tal-Verġin imbirka, is-suktat. Intaf li qiegħda nifga. Baddaret lejja tajt Pauline u lili qalt li, inti taf xiġifieri li tkun qed tifga. Qedtilha, Alla jgħinek imsejkna ċkejkna tiegħi. U dalwaqt jintem kollox. Qalt li, Iva, imma meta? U reġgħet bi kliem maqtuħ qalet, Alla tiegħi, ħenna l-bintek imsejkna u ċkejkna. Ħenna lija. U lill-Madre Superjura qaltilha, O Madre tiegħi, niżgurak li l-kalċi huwa mimli sax-xifer. Imma Alla mhux se jitlaqni, jiena żgura, u qatt ma telaqni waħdi, simgħuha tażis semmija. Niżguraw ruħna u aħna wkoll li Alla qatt ma jitlaqna. Iva, komplet. Alla tiegħi, dak kollu li trid int. Imma ħenna lija qaltlu. Ħuti daret lej ħuta. Itolbu għalija. Alla tiegħi, reġgħet qalet. Int li inti jekk twajjeb, Iva, inti twajjeb. Dan nafu sew, għax f'ħajti ippruvajtek diversi drabi qaltlu. Wara l-għasar, semmija, il-Madre Superjura edet Santa tal-Madonna tal-Karmnu fuq il-kubtejn Terezin. Iħarset lejha l-ftit. U meta s-Superjura żgurata li dalwaqt kienet seżżiel bil-Verġin imbirka flimkien mal-Bambin Ġesu ta' din iġbija. U Teris qaltilha,
O madre tiegħi, ippreżentani malaj lill-Verġin imbirka jiena tarbija li ma niflaħx iżjed. Ħejjini għal-mewta tajba. Misimgħu bil-Madre Superjura x'qaltilha. Qaltilha la darba. I kienet dejjem femmet l-umiltà. It-ħejja tagħha kienet diġà lesta. Therese bħal qadet taħseb għal ftit. Mbagħad bl-umiltà kollha qalet dan il-kliem. Iva, jidilli li qatt ma fittix xejn ħlief il-verità. Iva, jiena fimt l-umiltà tal-qalb. Jidilli li jiena umli u tennit mill-ġdid. Dak kollu li ktibt dwar ix-xewqat tiegħi għas-sofferenza. Huwa minnu xorta waħda. U ma jisobinix li tajt li l-nifsi lill-imħabba u b'enfasi. Żiedet, le, ma jisobinix. Anzi, bil-maqlub. Wara ftit, is-suktat. Qatt ma kont nemmen li wieħed jista' jsofri daqshekk. Qatt. Għax irridu nifhmu ta' eżis semmija nżommu qudiem għajnejna li din il-Tereżina qatt ma tawha xi injezzjoni ta' morfina, biex itaffula li ġieħ ma kinux jeżistu. Ma hi qalet, qatt ma kont nemmen li wieħed jista' jsofri daqshekk. Qatt. Kompliet tajt, dan ma nistax infissru jekk mhux minħabba x-xewqat qawwija li għandi li jinsalva l-erwieħ. Battejt, Pauline. Lejn il-5 kont waħdi ma' ġemba, wiċċa nbidel f'daqqa waħda, fimt li din kienet l-aħħar agonija. Meta l-komunità daħlet fl-infermerija Therese laqet l-istorijiet kollha bitbissima ħelwa. Kienet qiegħda żżomm f'idejha l-kurċifis u kienet qiegħda tħares lejh il-ħin kollu. Għall-aktar minn satejn kellha l-ħurħara, tila minn sidira, wiċċa kħal, idejha saru vjola, riġlejha kesħu u bdiet tirtot f'ġisimha kollu. Beda jxoq il-ħara għalija biqtar tas-sew kbir fuq moħħa u ċarċar maħaddejha. Il-qtieħ ta' nifs beda dejjem jiżdied, hekk li bla ma setet tagħmel ieħor bdiet toħroġ bajta ma' kull nifs li tieħu. Ekku inkomplu, eżis semmija, nassistu u naraw din il-qaddisa kif temmit ħajjita fuq dill-art. Matul dan il-ħin kollu tajt Pauline, hekk mimli bagunija għalina. Bdejna nisimgħu minn barra t-tieqa u dan li ġen ninsofri bosta tajt Pauline. It-pespis tal-Peter Rossi bdejna nisimgħu ta' safar żgħar oħra, imma dan it-pespis ħassejtu hekk qawwi hekk qrib hekk bla waqfien. Tlabt lill-Alla biex jara kif jisktu, għax dan il-kunċert nifidli qalbi u bżajt li jgħajja lill-imsejkna Therese tagħna. U f'waqt minnu. Dil-qaddisa ħalqa derek niexef illi swur ċelin biħsib li s-serraħa xi ftit editilha biċċa silġ żgħira fuq xuftejha. Iħadita u tagħta tbissima li qatt ma jiena sejra ninsa tajt ċelin kien bħalla d-Dio tal-aħħar. U fis-6 meta kien qiegħed iduq l-Angelus ħarset fit-tul lejn l-istatwa tal-Verġin imbirka. Fl-aħħar fis-7 u ftit minuti il-Madre Superjura reġgħet bagħtet lill-komunità mill-infermerija. Therese ħadet nifs qawwi u qalet madre tiegħi, dina tmix l-agonija mhux semmut. Superjura beġbita.
Iva msejkna Teris tiegħi, din hija l-agonija, imma forsi Alla jrid jitawwala għal ftit sigħat oħra. Teris wieġbet b'kuraġġ kbir, Tajjeb, kollox sew, lanqas irrid li nsofri għal ħin inqas isimgħuha ta' eżis Semmija, lanqas irrid li nsofri għal ħin inqas. U waqt li ħarset lejn il-kurċifiż qalet, inħobbu Alla tiegħi, inħobbu kif daqqa waħda. Kif qalet dan il-kliem u qed lura fis-sodda, b'wiċċha mdawwar lejn il-lemin, il-madre superjura ngħat li jdoqqu malajr kemm jista' jkun il-qampina tal-infermerija sabiex issejjaħ mill-ġdid lill-komunità u fl-istess ħin għajtet, iftħu l-bibien kollha. Dan il-kliem kellu fih xi ħaġa hekk solenni illi li ġelni tajt Polin naħseb li fis-sema Alla kien qed jgħidu wkoll lill-anġli tiegħu, iftħu l-bibien għax ġejja il-maħbuba għażiża tiegħi Teris, xi ġmiel eżis Semmija. Verament ġmiel. Kif daħlu fil-kamra, is-sorijiet kellhom ħin biżżejjed biex jinżlu għall-kubtejhom madwar is-sodda tagħha u kienu xhieda tal-estasi tal-qaddisa ċkejkna hija qiegħda tmut. Wiċċa reġaħa l-kulur tal-ġilju li dejjem kellu meta kienet għadha f'saħħi tal-kollox. Għajniha kienu fissi ħarsu l-fuq, jilmaw bil-paċi u l-fereħ. Hija għamlet xi movimenti sbieħ brasa palli kieku xi ħadd kien ferija b'mod divin bi vleġġa ta' mħabba. U reġa' ġibida lura biex jerġa' jferija biha. Suor Marija tal-Ewkaristija resqet lejha b'xamma mixgħowla ħalli tara il-ħarsa sublimi tagħha aktar mill-qrib. U fid-dawl tax-xama ma derebda moviment f'għajnejha. L-estasi damet tul ta' kredu u jumbad il-qaddisa ħadet l-aħħar nifs tagħha. Wara li mietet żammet fuqha eżis Semmija dbissima tas-sema, deret sabiħa b'mod li saħrek. Baqgħet iżżomm hekk mafus il-kurċifiż illi kellna nużaw il-forza biex inneħħuha minn idejha ħalli nħejjuha għad-difna, tajt Polin. Mbagħad oħta Mari u jien, tajt Polin, ħadna ħsieb inkefnuha flimkien ma' Sorejmi ta' Ġesu u stajna naraw li din il-qaddisa ma derritx aktar minn 12 jew 13 sena. Ġisima baqa artab sa ma saret id-difna nhar it-tnejn 4 Ottubru 1897. U hawnhekk eżis Semmija qegħdin naraw dawn l-aħħar ħsibiet ta' din il-qaddisa 6 xhur qabel ma mietet u rewna l-qaddisa tal-iżjed fil-quċċata tal-maturità spiritwali tagħha u ġveru waqt l-arbatijiet tar-ruħu tal-ġisem, fit-tentazzjonijiet kbar kontra l-fidi, fis-sofferenzi tal-għaġeb tal-marda tagħha li waslita għal mewtekku fl-età żgħira ta' 24 sena. Imma din il-qaddisa eżis Semmija xorta waħda tibqa' tifla ċkejkna kif dejjem semmitilna il-ballun ta' Ġesu fjur moħbi hekk sejħet lilha nfisha kemm il-darba fl-espressjonijiet ħelwin tagħha għax il-perfezzjoni din il-qaddisa eżis Semmija u rieta u xedita b'sempliċità qaddisa. U għalhekk daw l-aħħar ħsibijiet kif rajna ma kinux xi frott ta' studju ta' ma kinux kliem biss imma din il-qaddisa wetqed dejjem f'ħajjitha rrieda talla kif tant din Tereżina nistħajjel tixtieq u titlob minni u minnek li nagħmlu l-istess. Issa jispiċċajt naqra dak li l-qaddisa kienet qalet l-oħta Polin darb'oħra jekk Alla jrid naraw x'kienet qalet lill-oħta Ċelin. Se jiena nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight.
Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.